Tlestew ix-xogħlijiet fuq il-korsija dedikata għal karozzi li jkunu sejrin lejn Għawdex mir-roundabout tal-Armier fid-direzzjoni lejn it-terminal ta' Ċirkewwa. Waqt li kienu għaddejjin ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett, Infrastructure Malta wettqet ukoll il-manutenzjoni meħtieġa. B'hekk b'investiment ta' 7 miljun euro qed jiġi faċilitat it-traġett għal persuni li jridu jaqsmu l-fliegu mingħajr ma jingħalaq l-aċċess għal partijiet ta' madwar it-terminal għal ħaddiema, it-trasport pubbliku u t-traffiku li ma jkunx sejjer Għawdex. Din il-konġestjoni ta' traffiku għal dawn l-aħħar 13-il sena telfet is-servizz ta' trasport pubbliku u dak ta' emerġenza meta l-istennija tal-karozzi għal vapur qabżet il-barra mill-marshalling area u ħolqot sfidi kbar għal oħrajn li rridu jaċċessaw iċ-Ċirkewwa f'dawn il-ħinijiet fosthom vetturi ta' emerġenza u buwaddasa. Dan il-proġett sar biex jindirizza wkoll numru rekord ta' traġetti li qed jiġu reġistrati lejn u minn Għawdex. Il-proġett sar fuq firxa ta' 2 km u nofs bl-istrutturi tal-ħadid li jfirdu liż-żewġ karreġġati inbidlu u minflokhom saru strutturi tal-konkrit li huma ċertifikati li joffru l-aqwa sigurtà possibbli. Ingħatat importanza wkoll liċ-ċiklisti bit-twessih f'ċerti żoni tal-karreġġata tar-roti eżistenti fit-triq mir-roundabout tal-Marfa sa Ċirkewwa. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet irrimarka kif biż-żieda ta' 2 korsiji minflok waħda mill-Armier sa Ċirkewwa issem organizzazzjoni aħjar ta' din iż-żona u tnaqqis fit-traffiku. Ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett li bdew f'nofs frar tlestew kif imwiet qabel il-bidu tal-istaġun tas-sajf.